Ġejt mitluba minn diversi mezzi tax-xandir biex nagħti l-kummenti tiegħi wara l-konklużjoni tal-inkjesta indipendenti dwar E-Grant mill-Maġistrat Aaron Buġejja. L-ewwel nett irid nuri l-qbil tiegħi ma' kull kelma li qal il-Prim Ministru żewġi nhar il-Ħadd. Kienet sfortuna li kont barra l-pajjiż fuq attivitajiet konnessi max-xogħol volontarju tiegħi u għalhekk ma stajtx fiżikament inkun ma' ġenbu, anke għax għaddejna minn dan kollu flimkien bħala familja. Minħabba l-inkjesta kelli nidħol għall-ewwel darba f'ħajti il-qorti biex nixhed waħdi u bla assistenza kif jitolbu l-liġijiet ta' pajjiżna. Għal xi wħud li tidħol il-qorti huwa normali, għalija kienet trauma. Bħala familja r-riżultat tal-inkjesta mhux xi lokal ċelebrazzjoni għaliex konna nippreferu kieku m'għaddejniex minn dan kollu. Iż-dialog ta' serħan għaliex dak li aħna inna nafu mill-bidu illum huwa ċertifikat u hemm għal kulħadd biex jara. Madankollu l-ġieħ mhux se jmur kif ġiepu laħaq. Il-familja tagħna batiet u ġejna affettwati ħafna fuq livell personali u uman. Immaġinaw ikolkom bħala ġenituri tpoġġu bil-qiegħda ma' wliedkom ta' 10 snin u tispjegawlhom illi dak li kienu qed jaqraw, jaraw u jisimgħu ma kienx veru. Tipprova twieġeb mistoqsijiet dwar x'jiġri eżatt jekk jeħduna l-ħabs, jew xikun istitut għax qraw li xi ħadd kiteb li wliedna għandhom jittieħdulna. Kenna niddiskutu kif inġibu ruħna mal-kameras tat-televiżjoni u fotografi illi bdew jiġru warajna kullimkien u kif għandhom jirreaġixxu b'mod dinjitus l-iskola u postijiet oħra meta jinqala l-bżonn. In-nies forsi jaraw l-istampa pubblika tagħna fejn nifhmu rwol istituzzjonali li għandna u nippruvaw naqduh bl-aħjar mod mingħajr ma nħallu l-ħajja privata tagħna tidħol fin-nofs. Xi wħud forsi wkoll jemmnu li jien dik il-mara bla qalb u vanituża li tiġi mpenġija mill-kampanja tal-assassinju tal-karattru kontrija li ilha għaddejja 10 snin sħaħ. Iżda l-ferita li din il-konġura qarrieqa ħallit fuqna bħala familja immarkatna l-ħajjitna. Hija l-bażi għal ħafna deċiżjonijiet li ħadna matul il-15-il xahar li għaddew u dawk fi żmien li ġej. Nirringrazzja lil eluf ta' persuni ta' rida tajba illi fdawna mill-bidu mingħajr il-bżonn li jaraw ir-riżultat tal-ebda inkjesta. Nifhem u napprezza bl-istess mod is-sentimenti ta' dawk illi kellhom id-dubji għaliex ngħiduha kif inhi l-istorja kienet impenġija tajjeb wisq biex ma titwemminx. Illum dawn il-persuni realizzaw illi qarqu bihom bl-akbar gidba fl-istorja politika Maltija. Lil dawn il-persuni nirringrazzjahom ukoll tal-appoġġ kbir li qed jagħtuna. Issa li l-verità ġiet stabbilita se nagħti aktar enerġija minn qatt qabel lill-Fondazzjoni Marigold. Inħossni midjuna magħhom għaliex baqgħu jappoġġjawni anki meta kien ikun aktar faċli għalihom li jarmuni minħabba li d-del beda jintefa' fuqhom ukoll u fuq attivitajiet tal-Alleanza l-Mart Rari u Special Olympics. Ninsab kommossa bl-imħabba murija minn sħabi tal-bord ta' tmexxija u mill-mijiet ta' volontiera anki meta kienu qegħdin jaffaċċjaw il-possibilità li jiġu persegwitati online u fil-ħajja reali sempliċiment għax jidhru miegħi. Bl-istess mod nirringrazzja minn qalbi ħbieb bħal Michelle Buttigieg li pruvaw itelfula reputazzjoni tajba ħafna, sempliċiment għax ħabiba tagħna minn żmien qabel ma dħalna fil-ħajja pubblika. Għaddejna minn dan il-martirju kollu bl-aktar mod seren possibbli, mhux għax aħna perfetti, iżda li naħdmu qattih biex ikollna familja b'saħħitha. Ma sibna l-ebda għajnuna minn istituzzjonijiet illi tistenna li għandhom ikunu jafu aħjar. Dawk li suppost jipproteġu l-tfal ma lisnux kelma waħda meta wliedna bdew jiġu vittimizzati. Dawk li s-soltu jisibu ħafna x'jgħidu dwar kollox qatt ma sabu kelma x'jgħidulna la fil-privat għaseb wara fil-pubbliku, la qabel u lanqas wara, mhux għax stennejna aħjar. Kif diġà qal żewġi qed nieħdu parir legali dwar il-passi li jmiss. Bħala ċittadina privata li nimxi mal-liġi, nistenna li l-istituzzjonijiet tal-Istat jagħmlu xogħolhom u jsibu min falsifika d-dokumenti b'mod malizzjuż biex jipprova jimplika lili lil żewġi u lil familja tagħna. Bħala ċittadini privati se nikkonsultaw mal-avukati tagħna biex nieħdu l-azzjonijiet li għandna nieħdu. Nittama li ħadd ma joġġezzjona li nagħmlu hekk skont ir-rule of law. Dan ma huwa se jagħtina xejn lura, iżda ma naħsibx li hemm ġenitur wieħed li ma jagħmilx hekk kieku familtu għaddiet minn dak li għaddejna aħna.
Finalment, se nibqgħu pożittivi. Żewġi m'għandux problema biex jagħmel hekk għax dejjem huwa ottimist u l-pożittività tiegħu titjieħed minn min ikun madwaru. Inħarsu l-qudiem li nqattaw ftit aktar ħin flimkien bħala familja matul is-sajf, imbagħad nibdew nippreparaw biex uliedna jibdew l-iskola sekondarja. Se nagħmlu dan flimkien bħala familja bħal dejjem.